L-aħħar li kitab u produċa sensiela kien fl-2007, 18 sena ilu. Minkejja li dder bħala attur u awtur f'diversi xogħlijiet, qatt ma rġajna rajna sensiela li kiteb u produċa hu stess. Issa Mark Doneo li huwa wiċċ rinomat fix-xena televiżiva u dik tal-films f'pajjiżna qiegħed jipprepara għal sensiela televiżiva ġdida. Mal-mikrofonu ta' One News qal li għal snin twal huwa kellu sfidi sabiex jilħaq bilanċ bejn il-ħajja privata u dik tax-xogħol u waqaf minn din il-passjoni. Work-life balance, jien dak iż-żmien kont sena ili għamilt 8 snin waħda wara oħra kont isni traskurajt naqra l-familja u hekk deċidejt fit-2007 ngħid ħani qaf naqra, nibda naqra ir-ritmu r-rutina. Fil-fatt huwa ħabbar kif jinsab fi stadju avvanzat fil-kitba ta' serja televiżiva. Sa jkun mystery, crime mystery, bażikament huwa missing person mystery nsejħulu, hemm xi ħadd li jisparixxi ma jsibuhx tarbija ġo raħal fit-Tizju Malti u rridu niskopru ġara minna di jekk insibuhx jew le, more or less. Misteru nħobbu jien, imma rridu nistennew biċċa żgħira oħra. Bejn l-1999 u l-2007 Mark Doneo kiteb ipproduċa u dderriġa 5 sensiliet għat-televiżjoni lokali b'żewġ staġuni ta' Shelley Rayner, l-Ispettur Lowell, Id-Dar tas-Soru, Solitaire u Mirjana Koljero. Huwa fil-fatt ħadem ukoll fuq diversi films fosthom Silhouette. Doneo għalinna wkoll li qed jikteb film li se jkun qed jintwera fiċ-ċinema aktar il qudiem. Fil-fatt l-estate script qabel bħalissa qiegħed in development, jiġifieri għandna narawh fiċ-ċinema dan mhux television imma is-sena d-dieħla. Huwa COVID script, ikun missieru bint kunu miġġieldin kelb poqattus li jinqaflu bil-fors ġo daran kwarantina għal xi ħaġa kwarantina ma daqsxejn iktar il-qudiem fuq il-subject tiegħu dak. Imma dak is-sena d-dieħla qabel is-sensiera.